Il-Prim Ministru Robert Abela qal li Malta tappoġġja b'mod ċar id-dialogu u d-deeskalazzjoni fost tensjonijiet ġeopolitiċi dejjem jikbru bejn l-Unjoni Ewropea u l-Istati Uniti, b'mod partikolari dwar Greenland u l-hekk imsejjaħ bord tal-paċi Amerikan marbut ma' Gaza. Qal li Malta ġiet mistiedna informalment biex tissieħeb f'din l-inizjattiva, iżda la konferma u lanqas eskluda li se tagħmel dan. Fi-stqarrija ministerjali fil-Parlament wara s-summit ta' emerġenza fi Brussell, Dr. Abela qal li l-kwistjoni ta' Greenland kienet sensittiva ħafna u li l-mexxejja Ewropej qablu li x-xenarju jibqa' imprevedibbli. Tanna l-impenn ta' Malta lejn ir-rispett tal-liġi internazzjonali, is-sovranità u l-integrità territorjali u qal li d-diplomazija tibqa' essenzjali f'kuntest fejn dikjarazzjonijiet bl-ħsieb jistgħu jagħmlu ħsara irreparabbli. F'dan il-kuntest il-Prim Ministru ikkritika lil Partit Nazzjonalista u qal li lejlet laqa sensittiva prova jattakka lil gvern b'narrattiva li Malta ma kienx qed turi solidarjetà ma' Greenland u ma' Danimarka. Fisser din ir-retorika bħala qarrieqa u irresponsabbli u li l-oppożizzjoni fiċċet punti politiċi dwar kwistjoni li titlob kawtela u maturità. Tenna wkoll l-oppożizzjoni tiegħu għal protesta quddiem l-Ambaxxata Amerikana. Dr. Abela qal li l-Gvern mhux se jaqa' fin-nassa tal-populiżmu u se jkompli jaħdem favur dialogu, kooperazzjoni u deeskalazzjoni f'ġimgħat li qal se jkunu kruċjali għall-istabbiltà globali. Min-naħa tiegħu il-kap tal-Oppożizzjoni Alex Borch irrefera għal dikjarazzjoni tal-President tal-Kunsill Ewropew li fiha tenna li Greenland u Danimarka biss għandhom id-dritt jiddeċiedu dwar il-futur tagħhom. Qal li din il-pożizzjoni tirrifletti mozzjoni li resqet l-Oppożizzjoni fil-Kumitat Permanenti għall-Affarijiet Barranin u Ewropej. Dr. Borch saħaq li din il-mozzjoni ma kienitx immirata kontra l-Gvern, iżda kellha lan li f'mument kruċjali bħal dan il-Gvern u l-Oppożizzjoni jkunu maqudin fuq il-prinċipji fundamentali Ewropej, l-aktar ir-rispett lejn is-sovranità u l-integrità territorjali tal-Istati. Hawnhekk akkuża lil Prim Ministru li waqt li l-Gvern qabel mal-pożizzjoni li ħadet l-Unjoni Ewropea f'Malta jvota kontra l-mozzjoni tal-Oppożizzjoni li kienet tieħu l-istess pożizzjoni. Żied li f'kuntest ta' inċertezza globali, is-silenzju u l-lobby l-kliem mhumiex dak li jistennew in-nies. Fit-tweġibiet tiegħu il-Prim Ministru akkuża lil kap tal-Oppożizzjoni li qed jinterpreta u jxandar dikjarazzjonijiet li skontu ma jirrappreżentawx pożizzjoni kollettiva tal-Istati Membri. Qal li d-dikjarazzjoni kienet stqarrija personali tal-President tal-Kunsill Ewropew li ssir meta ma jkunx hemm qbil. Dr. Abela qal li l-Gvern kien attent ħafna biex ma jidħolx f'lingwaġġ li jeskala jew joħloq konfront dirett mal-Istati Uniti u akkuża lill oppożizzjoni li amplifikat ir-retorika b'mod perikolus. Saħaq li qatt ma ddikjara li l-Istati Uniti qed jeżerċitaw abuż jew intimidazzjoni u li tali kliem ġie attribut lilu b'mod żbaljat mill-kap tal-Oppożizzjoni.